Illum il-Papa Benedittu XVI ikkonċelebra l-Qudiesa fil-Vatikan li fiha tfakkar jum il-paċi u l-festa ta' Marija Omm Alla. Huwa għadda wkoll il-messaġġ tiegħu fil-bidu tas-sena waqt il-ħin tal-Angelus. As we cross the threshold of a new year, as today marks the World Day of Peace, I invite all of you to join me in praying earnestly for peace throughout the world, for reconciliation, forgiveness in areas of conflict, and for a more just and equitable distribution of the world's resources. Il-Papa Benedittu XVI qal li l-umanità qed tiffaċċja sfida deċiżiva dik li jkunu edukati ġenerazzjonijiet ġodda fil-ġustizzja u l-paċi biex ikunu evitati traġedji vjolenti tal-passat. Jgħid li t-tfal għandhom fihom diġà l-elementi ta' tolleranza iżda dawn għandhom ikunu kultivati u mhux jitħallew ikunu mibdula minn soċjetà intolleranti u vjolenti. Għalhekk jgħid il-Papa hemm bżonn ta' formazzjoni tal-kuxjenza li tkun tista' tipproteġi iż-żgħażagħ tagħna minn influwenzi negattivi. Il-massaġġ tal-Papa sar fil-Qudiesa li markat il-45 Jum Internazzjonali tal-Paċi, messaġġ li ingħata quddiem kardinali u sfijiet iżda wkoll quddiem qatta diplomatiċi akkreditati għall-Vatikan. Fil-ħin tal-Angelus il-Papa awgura wkoll sena mill-isbaħ lill-popli kollha ta' madwar id-dinja fejn għadda l-awgurju buħut mill-ilsna ewlenin.